Roddy Williams, l-aggressur involut f'każ li kexkex lil poplu Malti, kien għeddet lil martu li rrid joqtol lil missiera lil ulida u mbagħad lilha. Williams ftaħar ma' martu Natalie li rrid jagħmel l-akbar funeral ta' familja waħda. F'dettalji żvelati mill-Gazzetta Kulħadd, jirriżulta li allegatament Roddy Williams daħħal f'moħħu li missier u wulied li kellha minn żwieġ preċedenti kienu l-kawża tal-falliment taż-żwieġ tiegħu magħha. Sorsi qrib l-investigazzjoni żvelaw ma' One News li wara li qafilha f'toqba taħt l-art, allegatament kien iżura u kien jabbuża mid-droga eroina fin l-atteġġjament tiegħu kien jinbidel għall-ar. Qalu wkoll li f'dawk l-istess jiem Williams stupra lil martu minn tal-inqas darba. Sentenza tal-qorti li ngħatat fid-9 ta' April tal-2011 mill-Maġistrat Doreen Clark kienet sabet lil Williams ħati li waqt li kien fis-sakra ikkawża ġrieħi gravi fuq Natalie illi dak iż-żmien kienet għadha mhux martu. Il-qorti kienet ikkundannatu 6 xhur priġunerija sospiżi għal sentejn u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur Natalie u l-familja tagħha għal 3 snin. Il-Pulizija tal-Immigrazzjoni kienu eżerċitaw id-dritt li tagħtihom il-liġi li jiddeportaw lir-raġel. Ġara iżda li 7 xhur wara Roddy rritorna Malta u beda jgħix ma' Natalie. Il-koppja żewġet madwar 2 snin u nofs ilu. Biex l-erba li għadda Roddy Williams tressaq il-qorti akkużat fost oħrajn b'attentat taqtil, stupru li żamm persuna kontra rida tagħha u li kkawżala ġrieħi gravi. Huwa ċaħad dawn l-akkużi u l-qorti rifjutat it-talba għal ħelsien mill-arrest.